Ringrazzja minn qalbi lil kull wieħed u waħda minnkom. Kejn, insellimlek. Insellimlek Alfred, Marisa u l-Warren of Sinar tajjeb lit-telespettaturi kollha. Kejn ġej mill-Fondazzjoni Allob Responsabbli u fil-fatt wieħed mis-servizzi li intom toffru bħala Fondazzjoni Allob Responsabbli hija l-linja ta' għajnuna nazzjonali 1777. Tista' tgħidilna meta tnediet din il-linja nazzjonali u x'inhu l-iskop tagħha u forsi anke tgħidli jekk hux qed isir użu minnha x'jiena wkoll ngħidilhom iċemplu fil-fatt nistgħu ntellgħu anke din il-linja l-1777 fejn hemmhekk iċemplu nies li għandhom problema tal-lob. Il-vizzju tal-lob ikisser lill-persuna u lill-familja u lil ta' madwaru. Din hija l-linja 1777. Meta twaqfet x'kien l-iskop tagħha? Ekku, Alfred, il-linja ta' għajnuna nazzjonali dedikata solennement għal persuni li qegħdin ibatu mill-problema tal-vizzju tal-lob tnediet lura f'Settembru 2015 mill-chairman ta' dak iż-żmien l-Onorevoli Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri. Insellimlu minnaw u nirringrazzjah kemm għax-xogħol li jagħmel u kemm għax-xogħol li għadu jwettaq għal-ġid ta' pajjiżna. Iva, il-call center 1777 l-iskop tiegħu x'inhu li persuna li tkun qiegħda tbati mill-vizzju tal-lob, imma mhux biss anke dawk li jkunu qegħdin jgħixu madwar dawn il-persuni vvizzjati jagħtu telefonata fuq il-helpline tagħna huwa servizz anonimu free of charge fejn hemmhekk se jitkellmu ma' staff imħarreġ sena sħiħa. Dan huwa servizz li tajjeb li ngħid ftaħnih 24 siegħa kuljum. Issa anke bil-lejl pereżempju. Ekku. Fejn dejjem inħeġġeġ lil persuni hemm barra li jħossuhom li għaddejjem minn din il-problema karba sikta ngħidilha jiena fis-soċjetà tagħna, l-għajnuna qiegħda hemmhekk. U l-għajnuna aħna lesti li noffruha permezz ta' dan il-helpline, nisimgħu l-istejjer tagħkom, nirreferukom għal aġenziji terzi, aħna maħniex waħedna fl-għajnuna li nagħtu lil dawn il-persuni. Hemm aġenziji terzi bħal huma il-Gamblers Anonymous immexxija mill-Caritas, l-FSWS immexxija mis-Setqa, Richmond Foundation fost aġenziji terzi. Importanti dejjem insemmija li nirrikonoxxihom lil dawn l-aġenziji u nkomplu naħdmu fit viżavi dawn il-persuni li ikunu qegħdin ibatu bil-karba siekta tagħhom. Jużawha. Iva. U meta jċemplu, ovvjament, mhux se nsemmu ismijiet, imma meta jċemplu n-nies, min iċempel min għandu vizzju tal-lob personali huma, jew ġieli jċemplu pereżempju n-nisa tagħhom, jew il-ġenituri tagħhom jgħidulek isma' t-tifel għandu problema tal-lob kif nista' nagħmel, x'tib ta' telefonati ikolkom? L-aktar li ċemplunna mill-2015 law kienu persuni femminili, nisa, u mhux l-vizzjati stess, imma maġġoranza ta' persuni li jkunu tal-madwar, bħal qraba, bħal ħbieb, biex jirrapportaw li l-persuna viċin qalbhom għaddejja mill-vizzju tal-lob. U x'tista' tagħmel? Għax Alfred mhux għajnuna biss nistgħu nagħtu lil dawk li għaddejjin mill-vizzju, imma rridu nirrikonoxxu li il-persuni tal-madwar ikollhom ukoll bżonn l-għajnuna, ukoll ikunu għaddejjin mill-realtà diffiċli tagħhom. Id-diffikultà li nara jiena pereżempju jekk wieħed ikun għandu l-vizzju tal-alkohol, inti ħadd induna x'ħajġi d-dar xurban, illum għada pitada. Mentri l-vizzju tal-lob jista' jkun moħbi. Jiġifieri inti qabel ma tispiċċa riżorsi kollha tal-ktib tal-bank tiegħek. Tibda tisselef minn għand ħadd joħriġu nies iħabtulek id-dar. Forsi l-qraba ma jkunux konxi li l-problema eskalat sa dak il-punt. Issa minna ħatakom jew inkellek hawn xi aġenzija tista' tieħu passi, pereżempju aħna nafu li biex inti tkun tidħol f'każino tilab, qed ikollok membership. Issa,
Jistgħu jsiru li meta persuni jkunu f'din il-problema jiġu mblukkat l-aċċess għalihom għajd li m'hemmx mezzi oħra mill-internet fejn tilab hemm loft tal-azzar fuq l-idejn. Imma għal dawn li jkunu għandhom dan il-vizzju li jmorru l-kazino. U ħafna minnhom sfortunatament anke ATMs ma ġenbhom għandhom. Jiġifieri jgħidu l-affarijiet kif huma jiena nħobb ngħid l-isfel fuq l-abjad. Hemm xi mod kif tista' anke tibblokkalhom l-aċċess li jidħlu f'dawn il-kazinos? Hija jiffermaw, formula li jiffermaw. Barra s-servizz tagħna ta' għajnuna 1777 inħeġġeġ lil persuni iċċembru fuq l-istess numru, jagħmlu appuntament magħna f'konfidenzjalità assoluta. U ħaniġi għal dak li kont qed tajjeb inti Mariża. Iva, hemm sistema ta' formuli ta' esklużjoni, self-bearing forms bl-Ingliż, fejn persuna tiġi l-uffiċini tagħna, timla l-applikazzjoni tista' teskludi lilha nnifisha għal perjodu ta' 6 xhur, sena jew perjodu indefinit. Għal perjodu indefinit importanti li l-persuna ġib magħha ċertifikat mediku li fuqha jkollha miktub li għaddejja jew għaddej mill-vizzju patoloġiku tal-. Ġifier se tagħmilha l-mara tiegħu din għax jiena naraw. Le, irid jiffirma l-persuna. Xi problema din jekk hu ma jaċċettax għax ngħidu hekk jekk ir-raġel ħoloq il-ġid fid-dar għandu l-flus nofshom huwa tal-mara. Jekk ir-raġel iddejjin nofshom huma tal-mara, u jekk ir-raġel jiġi nieqes, ħajrtuhom it-tfal, ġvid-dejn ħajibqa' jintiret. Ekku, ngħidha bl-Ingliż it all boils down to the will of the person. Jiġifieri il-persuna dawn mhumiex passi sempliċi u mhumiex passi ta' fuq li ngħidu aħna. Huma passi diffiċli ħafna u importanti meta persuna jirrealizza li għandu problema u jirrealizza wkoll li għandu bżonn l-għajnuna. Huma passi importanti ħafna u diffiċli nirrikonoxxuha, nżommu l-konfidenzjalità assoluta għaliex nemmnu li dawn il-persuni jkunu għaddejjin minn ħafna. L-għajnuna qiegħda hemmhekk u aħna lesti 24 siegħa kuljum biex nipprovdu dik l-għajnuna. Tajjeb, mela meta u għalfejn għandek iċċempel il-1777? Persuna tajjeb li s-saqsi li l-annifisa ċertu mistoqsijiet intrinsiċi li l-annifisa biex niftehmu. Qed tagħti importanza żejda lill-lob, qiegħda jew qiegħed tħallas ammonti kbar ta' flus qed tinvesti fil-lob aktar milli għandek tinvesti lill-familja tiegħek. Illum il-ġurnata ssib każijiet nisimgħu bistejjer li persuna tispiċċa tippreferi tilab bi flus milli tixtri l-affarijiet essenzjali għal ħajjitha. Allura hija problema wkoll psikoloġika. Ekku. U għalhekk tajjeb ngħidu ma niġġudikawx għax ngħidu dak labi, imma il-kwistjoni hija li meta inti l-lob jirbħek u jirgbek. Mhix sempliċiment gost inti li tmur tilab, imma hemm problema psikoloġika issa min-naħa tagħkom intom. Meta taraw il-problema tirreferuhom forsi għal psikoterapista jew xi ħadd li jkun anke professjonalista jgħinhom biex joħorġu mill-problema. Normalment il-persuna li tkun għaddejja mill-problema tal-vizzju tal-lob, mill-problema patoloġika. Patoloġika xiġifieri li inti l-aktar attività, l-unika attività li tibda tik pjaċir fil-ħajja hija l-lob. Torqod u tqum taħseb fiha. Ekku. Normalment il-persuna tkun għaddejja minn sessjonijiet ma' psikologu jew psikologa. Imma iva kif qed tgħid tajjeb inti mhux l-għajnuna soċjali biss hemm bżonn, imma ħafna drabi jkun hemm bżonn l-għajnuna psikoloġika wkoll. Barra mill-servizz 1777 by phone biex niftiemu jekk forsi persuna jħossa li qiegħda tistħi li anke titkellem via telefon, tista' wkoll tuża s-servizz tagħna taċ-chatline. Tidħol fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt, bottom right hand corner hemm link fejn tkun tista' taċċessa s-servizz taċ-chatline tagħna. Hemmhekk bl-anonimità assoluta tkun tista' titkellem mal-istaff imħarreġ tagħna wkoll u hemmhekk inkun qegħdin nipprovdulek l-istess għajnuna bħalma nagħtu għajnuna fuq in-numru tat-telefon tagħna 1777. Aħna m'għandniex ngħidu isma' tilab x'għall-pjaċir, aħna qegħdin ngħidu ilab kemm għandek tilab, però b'mod responsabbli illi mbagħad ma jkunx riperkussjoni anke fuq il-familja tiegħek. U nieħu din il-perċezzjoni li l-irġiel biss. Ekku, però perċezzjoni għalfet li l-irġiel biss jilagħbu li mhux vera.
Għaw nisa il-każijiet illi ivarjaw. jilagħbu ħafna wkoll. Aħna eh? bħala Maħna fondazzjoni nirreferu għall-lob li inti tilab Mhux il-paga mort tilab u tal-paga ta' wara tomblata, tiġadejn. jiġifieri, jew tilab Mux għax titlottu. toħroġ darba Mhux l-coffee hekk, morning tal-kappillan. ekku, ekku. Maħniex qegħdin ngħidu fuq Ekku. mara Eżatt. biex ma niftemux Mhux ħażin. hekk, ekku, ekku. Din hija l-forma li wieħed jimla. Ekku, Hawn dik min hija għandu self-bearing vizzju form. li jitliflek il-paga l-kazino. Għaw minn anka U fil-fatt- saħżit tilab il-karozza u affarijiet oħra Qed ġifieri. nitkellmu għal dak il-lob Eżatt. Ekku. li jafġek mhux li inti darba xortu għal-lob ta' ma jek darba labt jinnaf numru tal-lottu ma jfissix li inti għandek il-vizzju Mhux hekk. tal-lob. U skont kif ukoll tilab il-lotteriji, għax hawn min jom fuq il-flus kollha, ġifieri jekk inti tom fuq il-flus kollha fuq il-lotteriji u fuq il-lottu, jekk inti tilab il-paga fuq il-lottu, that's another thing. Għalhekk aħna ngħidu lob responsabbli. Ma Sawa li labt tgħid, darba jinnaf kultant labt numru kultant, għax għandna il-Maltin għandna tradizzjoni, muċċaħat nikbu l-età tiegħu. Mela, ekku. Jew Ġifieri jekk darba birthday, kultant ktibta, imma mhux li tom fuq kollox fuq il-lottu, hemmhekk ikollok problema. Ħanerġgħu naraw dik il-formola u nagħlqu biha. Ekku, kif qed tgħidu tajjeb ħafna aħna bħala fondazzjoni maħniex kontra li persuna tilab f'attività rekreazzjonali u ta' divertiment. Dan jgħod mit-tfal tagħna u kif ukoll sal-adulti u l-anzjani. Lan tagħna li dik il-persuna f'dik l-attività iżżomm mal-limitu tal-kontroll. Meta Kemm timlew ta' ħin dil-formola u kemm intom? ta' spejjeż. Meta timlew dil-formola, per eżempju, persuna timla formola biex ma tidħolx il-kazino. Sawa. Dina tibatuha li tmexxija tal-kazino? Dik mbagħad il-dettalji tal-formula jidħlu f'database ċentrali, database amministrat mill-awtorità tal-lob li x-xerjat maqsum mal-kazinos u ħwienet tal-lob liċenzjati mal-Malta Gaming Authority fejn hemmhekk il-persuna jekk tinġibdilha saqajja u taqa' u tmur il-kazino tippreżenta d-dettalji tagħha hemmhekk tixel bozza ħamra fuq is-sistema u ma tkunx tista' tidħol fil-kazino partikolari. Ok. Grazzi ħafna lil Kane Site mill-Fondazzjoni Għall-Lob Responsabbli. Ħammorru għal mument ta' reklami b'għomana.